Kif hemm bħalma hemm inkjesta għaddejja rigward allegazzjonijiet ta' firem falsifikati. Ma taħsibx għandu jkun hemm ukoll inkjesta rigward l-allegazzjonijiet iktar ampji ta' ħasil ta' flus fil-konfront tiegħek. Bil-qal kollha jiena nistidinkom biex nagħmlu appuntament u staqsuni fuq dak kollu li tridu, imma bdejna nofsija tard, ma feċal. Toqgħod tal-inkjesta maġisterjali, Dr. Delija. Biex nintaqgħu u staqsuni dak kollu. Għalxa tkun skomdu, Dr. Delija, se toqgħod. Imma huwa dmir tiegħek li tweġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar kemm allegazzjonijiet serji. Se toqgħod għall-inkjesta maġisterjali dwar l-allegazzjonijiet li qalet dwarek il-blogger Daphne Caruana Galizja, allegazzjonijiet li inti daħħalt flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. Qed nistidinkom biex tieħdu l-ħin kollu. Nintaqgħu u tagħmlu l-mistoqsijiet. Opportunità għandek il-ġurnalisti qed jistennew. Tard ħafna għax bdejna nofsija tard. U nixtieq nirrispetta l-appuntament. Tista' tweġibni ħatoqgħod tal-inkjesta maġisterjali. Lest li tiġu u staqsuni dak kollu. Tista' tweġibni dwar dan li tinsaqsik. Għandek il-ġurnalisti qed jistennewk, Dr. Delija, għax ma tixtieġib. Għax għandi nies qed jistennewni. X'ħatoqgħod iġifieri inkjesta maġisterjali, Dr. Delija?